Meta kienet josem fil-Breakfast News ta' One, Matthew Patch li jirrappreżenta lis-settur tar-ristoranti fih dan l-MHRA qal li żidiet fil-prezzijiet tal-gass ħallew impatt ħażin fuq is-settur. Tifrustra daqsxejn l-MHRA u r-ristoranti u l-lukandi li ma sirx konsultazzjoni mal-regolatur bejn meta jissupplixxi l-gass ma meta jkonsmah. Huwa qal li s-settur tan-negozju ma jiflaħx iktar għal dawn iż-żidiet li qed jagħmel minn kollox biex ma jgħaddihomx lill-konsumatur. Huwa qal li ż-żieda fuq iċ-ċilindri tal-gass hija ta' madwar 7%. Inkun korrett jekk ngħid li ristoranti minħabba il-kwistjonijiet tal-kontijiet tad-dawl ixxiftjaw il-main operation tagħhom fuq il-gass? Meta ġejna biex ninvestu f'catering equipment hija wieħed iktar meta ġej l-option li jixtri catering equipment flok għażel dawl ovvjament għażel il-gass, ġifieri intlaqat mill-aspett ieħor ta' l-element ta' increase. Benny Borg Bonello mill-laqda tal-konsumatur qal li l-konsumatur intlaqat b'mod dirett u indirett. Il-konsumatur jintlaqat dirett bil-mod meta żied il-prezz tal-gass, meta jiena se nixtri l-gass, hemmhekk huwa b'mod dirett. Mela jekk jiena qabel kien ċilindru jien naf ta' 12 kien 18 u issa tal-għan 1970, fimt, mela hemmhekk il-konsumatur intlaqat dirett, imma l-konsumatur se jintlaqat ukoll b'mod indirett. Il għaliex? Għaliex daw il-fuels, l-enerġija, hija sors ukoll ta' hija materja prima għal ħafna industrija. Huwa qal li l-konsumatur lar li mar b'dawn iż-żidiet għaliex għal kull kilo gass il-konsumatur qed iħallas 14 ċenteżmu aktar. Qar minn hekk jgħid l-istudjus tal-Caritas Leonard Mackay illi l-familji l-aktar vulnerabbli huma l-aktar nies illi laqtuha ħażin b'dawn iż-żidiet. Wieħed irid jinnota illi piece partikolari ħajinġar mill-familji, speċjalment familji illi jibbażaw kemm il-heating u kemm il-cooking tagħhom fuq il-gass, jiġifieri hemmhekk l-ewwel ħaġa huwa servizz essenzjali. U għalhekk huwa importanti ninnotaw illi ħafna drabi l-familji bidħul baxx fuq il-benefiċċji soċjali, fuq il-pensjonijiet, forsi jista' jkun li qed iġorru piece iktar minn familji oħrajn. U qal li dawn il-familji li għandhom anqas minn 8,000 euro fis-sena qed iħossu l-piece aktar mill-oħrajn. Wieħed jħares iktar fid-dettall isma' kif qed jintlaqtu familji bidħul baxx. Ġifieri dak għandha tkun l-ewwel mistoqsija li għandna nagħmlu. Kif qed jintlaqtu? Bliema mod? Kemm qed jirnexxielhom jixtru affarijiet li huma essenzjali. Fl-istess programm ħadet sem l-opinjonista Claudine Cassar illi qalet li l-benefiċċju tal-enerġija mhux biżżejjed biex jgħin lill-familji vulnerabbli. Minn dak li qed nisimgħu fejn għandna ħafna iktar nies li qegħdin jaqgħu taħt il-poverty line f'dal pajjiż, ċarament li mhux qed isir biżżejjed biex ngħinu l-nies li l-iktar qegħdin fil-bżonn.